Fil-Belt Valletta, l-Prim Ministru Roberta Bela u Martu Lidja inawguraw uffiċjalment il-butik hotel Injala Harbour House and Residences li għalija ġew investiti 20 miljun euro. Din il-butik hotel li tinsab biswit is-sur ta' Santa Barbara toffri veduti spettakolari tal-Port il-Kbir u għandalan li tiġbed lejn pajjiżna turisti ta' kwalità. Mamra bi 23 kamra state of the art u biswits differenti, l-estetika hija unika u l-faċilitajiet li residenti jsibu fil-kmamar huma fost l-ewwel tat-tip tagħhom f'pajjiżna. Id-diżinn tal-kmamar huwa ispirat mill-identità Maltija, b'soqfa magħmulin fuq il-lewn tal-ġebla tal-Franka u bil-funtana tritoni supposta stampata fuq ħajt ta' waħda mill-kmamar lussużi. Fl-inaugurazzjoni l-Prim Ministru Roberta Bela u s-Sinjura Lidja Bela awguraw lill-imprenditur u l-fundatur tal-grupp Injala, Mark Weingard, li permezz ta' dan l-investiment ħoloq 40 impjieg ġdid, bla ta' ħaddiema mis-seni jitlaq għal 60 ruħ. Il-butik hotel se jkollha wkoll ristorant li għandu lan li jkun fost l-aqwa ristoranti fil-pajjiż. Mark Weingard qal kif ir-residenti se jkollhom iċ-ċans jaraw kif id-diżinjaturi nexxilhom iżewġu l-istorja Maltija mal-innovazzjoni li joffri l-post innifsu. Żied li l-ambizzjoni tiegħu u tat-tim hija li jiftaħ il-bibien ta' pajjiżna għal klassi ġdida ta' vjaġġaturi internazzjonali. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli li qalet kif dan hu eżempju ieħor ta' kif Malta qed tattira investimenti tal-aqwa livelli.